Din it-tema tal-xebħ u d-devozzjoni ta' Papa Franġisku lejn il-Beatu Paolo VI u li jissa fl-14 ottubru għandu jiġi kanonizzat u jitla għal-glorja tal-artari bħala qaddis mill-istess Papa Franġisku, dina illum issa miex xi ħaġa biex ngħidilek opinjoni ma hija xi ħaġa li jurija Papa Franġisku innifsu. Urija Papa Franġisku mid-diversi accenni li huwa għamel fid-diversi tagħlim tiegħu, jiġifieri espliċiti fejn jirreferi għal Papa Paolo VI, dik l-ammirazzjoni li bija jitkellem, mill-kwotazzjonijiet li għamel tal-Maġisteru tiegħu, però anke minn sempliċi emejjel, per eżempju l-aħħar waħda li fl-okkażjoni tal-40 sena mill-mew tiegħu fis-6 ta' Awwissu ta' din is-sena propju waqaf 10 minuti fiskiet quddiem il-qabar tal-Papa Paolo VI. Tfisser ħafna, jiġifieri jitolbu u fl-istess ħin liema biex ngħid hekk diskors jew liema ħsibijiet għaddew minn Papa Franġisku f'dawk l-10 minuti quddiem il-qabar tal-Papa Paolo VI. Però ċerti somiljanzi jiġifieri u profondità tajjeb li wieħed ikun jaf li dejn Papa Franġisku ma bdiex meta laħaq Papa, anzi din tmur lura ħafna għal meta hu nnifsu kien saċerdot imbagħad ovvjament anke jisqof u kardinal ġewwa l-Arġentina fl-Amerika Latina, il-tagħlim tal-Papa Paolo VI kien ħalla effett kbir fl-Amerika Latina. Forsi nazzarda ngħid wis iktar milli fl-Ewropa, għaliex fl-Oċċident biex ngħidu hekk ġieli tagħu dik it-takketta jew xi aġġettiv u mhux dejjem kien hekk apprezzat, però fl-Amerika Latina il-tagħlim tiegħu b'mod speċjali l-eżortazzjonijiet apostoliċi kienu jieħduhom ħafna bis-serjetà, jistudjawhom u anke jimplimentawhom fil-ħidma pastorali tagħhom. Ma ninsewx li il-Papa Paolo VI kien qrejb għaliex mhux biss kien il-Papa l-ewwel wieħed li vjaġġa u għamilha possibbli mbagħad għal-tawa rajħ u anke f'din il-ħaġa Papa Franġisku kompla fuq il-tradizzjoni tal-Papa Paolo VI, imma jiġifieri anke personalment il-Papa Paolo VI bħala saċerdot żar diversi pajjiżi tal-Amerika Latina. Kien jaf is-sitwazzjoni ta' dik il-Knisja bħalma kien jaf is-sitwazzjoni tal-Knisja fl-Afrika. Kien jivvjaġġa, kien jagħmilha kien ifittex li jkun speċi on the spot ta' fejn hemm il-problemi u d-diffikultajiet. Veru li fil-pontifikat tiegħu kienu ftit il-vjaġġi, mhux xi ħamsa jew jiġifieri fejn żar il-kontinenti kollha, però kienu ta' tifsiriet kbar. Għaliex il-Papa Paolo VI kull meta vjaġġa f'xi post ried isejjaħ l-attenzjoni għal ċerti problemi, per eżempju meta mar l-Indja l-problema tal-faqar fejn anke beħ trerenju biex jagħtih il-flus tiegħu jagħtihom lil Madre Teresa ta' Kalkutta li llum anke hija qaddisa fil-Filippini il-Kungress Ewkaristiku. U insomma, f'kull pellegr fosthom fl-art imqazza li ħabru u mar fil-matul il-Konċilju Vatikan it-tieni. Jiġifieri kienu kollha sinifikat kbar. U anke wkoll Papa Franġisku iħobb iżur il-pajjiżi kif ninnotaw ma jħobbx itawwal, imma kollu ħsieb, skop u għalhekk iwettqu. Però ngħid li ix-xebħ u dik l-attenzjoni li Papa Paolo VI mhijiex li forsi kien il-Papa li beda jivvjaġġa u affarijiet oħra bħal dawn, kien il-Papa tad-dialogu xi ħaġa li jħobb anke ħafna Papa Franġisku, kien il-Papa li insista ħafna fuq l-għażla favur il-foqra u Papa Franġisku dik il-ħaġa għamilha wkoll tiegħu fil-fatt.
il-xeb u ċerta devozzjoni hija li dan il-Papa qed ikompli iwassal dak li kien beda anke l-Papa Pawlu VI u anke f'kontinwità il-Papa San Giovanni Pawlu II per għaliex ma narax li għandna npoġġuhom f'konfront wieħed tal-ieħor. Ovvjament kull wieħed ikollu l-karatteristika tiegħu bħala persuna u kollu huwa arrikkiment. Jiena nagħlaq dan il-ħsieb forsi kienet xi ħaġa profetika meta tala l-Papa Franġisku, nafu li l-Papa Pawlu VI meta kien tala Papa kienu għamlulu ċurkett, imma dan qatt ma libsu peress li huwa r-regala ċurkett tal-Kunċilju Vatikan it-tieni l-isfijiet kollha. Allura mbatu żamm iċ-ċurkett tal-Kunċilju matul il-Papat kollu. Interessanti huwa li meta tala Papa Franġisku, Papa Franġisku għażel li jilbes dak iċ-ċurkett li kien ħajilbes il-Papa Pawlu VI imma qatt ma libsu. Jiġifieri llum il-Papa Franġisku jġor dak iċ-ċurkett f'sabaħ li jdulu ċurkett tal-sajjiet, għas-sajjiet Pietru, u anke din turi ir-rabta li hemm żgur mhux forsi profonda u mibnija fuq il-kontenut li Papa Franġisku għandu lejn il-Papa Pawlu VI.